Merħba u nilqakom għal programm ieħor l-intrapriża. It-tibdil fil-klima u d-degradazzjoni ambientali huma theddida reali kemm għal Malta u anke għad-dinja kollha. Biex jiġu mirbuħa daw l-isfidi, l-Unjoni Ewropea għamlet proposti msejħa Green Deal sabiex nimbidlu f'ekonomija moderna, kompetittiva u li tagħmel użu effiċjenti mir-riżorsi. Waħda minn daw il-proposti hija li jkollna ekonomija bl-inqas karbonju possibbli. Il-vjaġġ għad-dekarbonizzazzjoni huwa wieħed inevitabbli u neċessarju għal kull settur ekonomiku f'pajjiżna. Il-Kamra tal-Kummerċ organizzat konferenza flimkien mal-Ministeru għall-Ekonomija u l-Fondi Ewropej u Artijiet sabiex jiġu diskussi l-opportunitajiet, il-modi ta' kif jista' s-settur privat jibmaniġja din il-mixja u jagħmel użu minn fondi li jeżistu biex jgħinu din it-tranzizzjoni. Imma fejn insabu u fejn ridu naslu? Fej, edin l-Europa kommet titruħ għal-European Green Deal fej il-27 pajis aċċetta li segwu din il-direzzjoni huma ambizjuża ħafna biex nilqu dan biex kulħadd isir sostenibbli biex niġu decarbonized. Kif din tiġi fuq Malta speċjalment bħala businesses. Jien kieku nibda minn energy audit. Għal fej qed ngħidlek ħalli kull kumpanija tifhem ix għandha bżonn tagħmel. Għax mhux li jgħod għal wieħed jgħod għalija, mela inti importanti inti tagħmel energy audit u għawil line on it biex isiru minħata għal-gvern ukoll. Mbagħad inti eventwalment once li tagħmel l-audit, inti taf inti xi trid tagħmel. Once li inti taf xi trid tagħmel, mbagħad taw kemm it-teknoloġija u kemm l-għajnuna finanzjarja, għal inti tista' tilħaqhom it-tnejn li huma. Imma nitilqu minn jekk ma nafx jekk ma nafx għandi ma nistax insolvija. U b'hekk mbagħad jekk kull kumpanija tagħmel dal-exercise small scale jew large scale, hekk mbagħad ovvjament bħala pajjiż nilħu l-miżuri flimkien. Iċ-ċermen tal-Kumitat Tematiku għall-Enerġija Effiċjenti u Konservazzjoni fih dan il-Kamra tal-Kummerċ jagħtina ħil tal-impenn u x-xogħol li qed isir biex nilħqu dawn il-miri stabbiliti. Dal-Kumitat jiffoka ħafna fuq il-membri u s-settur li għandu x'aqsam mal-effiċjenza enerġetika u l-enerġija rinnovabbli. Niffokaw ħafna fuq informazzjoni li nistgħu nagħtu lill-membri tagħna fejn jistgħu jsibu fondi u sussidi biex jagħmlu investiment das-settur. Naraw li ħafna drabi il-membri m'għandhomx biżejjed informazzjoni jew l-informazzjoni mhix ċara biżejjed kif jistgħu jgħinu lilhom infushom biex jagħmlu dawn it-tip ta' investimenti. Il-kumitat, apparti milli jgħin il-membri, jieħu wkoll feedback mingħand il-membri biex jara fejn hemm problemi u fejn nistgħu nitkellmu mal-awtoritajiet biex nagħmlu dawn il-fondi ikbar, ikun hemm iktar flus available għal daw l-investimenti u ikunu iktar effiċjenti bil-mod kif joħorġu. Ikun hemm inqas burokrazija u ikun hemm iktar għajnuna lill-membri tal-Chamber biex jottienu daw it-tip ta' fondi u sussidji li l-Gvern qed jaħdem fuq. X'inhu huma l-isfidi u l-opportunitajiet li rridu naħdmu fuqhom minn issa u x'fondi huma disponibbli għal kumpaniji? Assistenza lill-intrapriżi Maltin jistgħu jkunu kemm ta' natura li ngħidula grant, kif ukoll repayable assistance bħal dak li huma loans. Fejn jidħu l-grants, hemm grant li jistgħu jibbenefikaw taħt il-Recovery and Resilience Plan li huwa magħmul speċifikament għar-retrofitting ta' binijiet privati u kummerċjali. Ukoll dak li jgħidulhom repayable assistance li huma loans, dawn qegħdin jiġu offruti minn żewġ banek lokali, il-BOV u l-APS Bank, u huma finanzjati wkoll mill-Fond Reġjonali għall-Iżvilupp Ewropew, dak li jgħidulu l-ERDF. Taħt dan il-fond jiġu garantiti dawn il-loans, allura il-rata ta' interest tkun baxxa ħafna, il-kollaterali li jiġi mitlub jkun baxx ukoll u anki il-duration ta' dawn il-loan ikun twil ukoll ħafna. X'inhu huma l-isfidi u t-temi li hemm bżonn naħdmu fuqhom bħala pajjiż? Diskussjoni evolviet fuq erba' punti prinċipali. L-ewwel huwa l-aspett tal-ilma, jiġifieri mill-att makro u mill-att micro. X'jista' jsir fuq livell
ta' pajjiż, speċjalment fuq rainwater, l-ilma li jinżel mix-xita kif nistgħu nagħmlu użu aħjar minnu u anke jkun hemm prevention ta' floods, kif ukoll mill-lat micro, ġifieri l-użu ta' grey water, pereżempju f'kumpaniji, kif jista' jiġi massimizzat. Kien hemm ukoll l-aspett ta' urban areas, jiġifieri il-konġestjoni ta' xogħlijiet li jkunu għaddejjin kif dawn jimpattaw ukoll fuq l-ambjent, fuq l-emissions u għal daqstant bippjanar aħjar fuq il-permitting nistgħu anke nagħmlu gains illi jgħinuna bħala pajjiż. L-aspett tal-manifattura qegħdin fil-Kamra tal-Kummerċ, il-manifattura hija attiva ħafna, allura dawk is-soluzzjonijiet fuq energy efficiency kif nistgħu dejjem intejbu l-operat biex nużaw inqas enerġija u allura il-kosts ikunu inqas pressing fuq il-kumpanija u anke kif se nixxiftjaw fuq dawk is-soluzzjonijiet li huma renewables, jiġifieri x-shift mill-fossil fuels għal solar u anke aspetti oħrajn ta' energy saving. Il-Malt Enterprise ikkollaborat ma' MedTech Summit sabiex jiġi organizzat avveniment li jiġbor parteċipanti, esperti u imprenditori fil-qasam tas-saħħa u t-teknoloġija. It-tema tal-konferenza kienet Connecting the Future of Healthcare. Marion Zammit, speċjalista fl-investiment dirett minn barra fiħdan il-Malta Enterprise, tispjegana r-ruol tal-Malta Enterprise biex tattira kumpaniji li operaw fit-teknika medika. Settur tal-medical technology huwa settur importanti ħafna għall-Malta Enterprise. Huwa settur illi huwa vast ħafna u li jinvolvi l-applikazzjoni ta' teknoloġija f'dak li huwa il-settur mediku. Dan ifisser illi huwa settur illi jinkludi affarijiet bħal medical devices, riċerka fil-life sciences, biotechnology, dik li hija remote health, ġifieri li wieħed jista' jimmanaġġja il-sintomi jew il-kundizzjoni tiegħu b'mod remot mingħajr ma jmur għand it-tabib. Huwa settur li jħalli ħafna valur. Dan għaliex jiġġenera dik li hija intellectual property u jimpjega nies li għandhom bżonn skills partikolari u allura anke il-pagi f'dan is-settur huma pagi attrajenti ħafna. Malta Enterprise ovvjament hija interessata ħafna li tkabbar dan is-settur fil-pajjiż. X'inhu l-għanijiet ta' din il-konferenza? Jgħidilna aktar il-kap eżekuttiv Dr. Dylan Attard. MedTech World Summit hija konferenza fuq jumejn fejn fiha tinstiednu n-nies u kumpaniji minn mad-dinja kollha biex jiġu Malta jesploraw il-potenzjal li Malta għandha bħala gżira biex eventwalment tospitahom u tospita l-biznis tagħhom. Malta bħala gżira fis-snin li għaddew provajna we innovate ourselves biex eventually we can cater for new industries. So basically fejn qabel konna biss bħala gżira we relied on tourism għall-ekonomija tagħna, ma' snin l-oħra bdejna bl-industri ġodda, bdejna bil-gaming, eventually morna AI, blockchain, issa l-pastri missu li nħarsu lej digital head u medtech bħala żewġ industri kbar mad-dinja kollha biex eventwalment dawn nistiednu l-kumpaniji jiġu hawnhekk jesploraw Malta bħala gżira fej potenzjalment jistgħu jiftħu l-offiċini tagħhom, ibiegħu l-prodotti kemm fis-suq lokali kif ukoll fis-suq barrani, jippromovu aktar ġobbijiet f'industri differenti fejn sfortunatament issa għadna biss qed nibdew, so hemm ħafna lok biex nimpruvjaw. Entitajiet bħal Malta Enterprise għamlu xorsi ħafna fl-aħħar snin biex jgħinu l-Gvern Malti u Malta bħala gżira jippromovu dawn l-industri u issa speċjalment fl-aħħar sena Malta Enterprise bdew aktar jagħmlu enfasi fuq MedTech u Digital Head. Nafu bil-kumpaniji li fetħu milux f'dawn l-industri differenti, fetħu offiċini hawnhekk, qed jagħmlu l-bażi tagħhom ta' riċerka hawnhekk u daw kollu jgħin biex Malta eventwalment niftħu industrija ġdida. Konferenzi bħal dawn ħejjnu aktar biex jgħinu kemm lit-tobba kif ukoll il-healthcare practitioners in ġenerali jkunu jafu x'qed jiġri fl-industrija ta' madwarhom. Il-konferenza tat opportunità lill-parteċipanti sabiex jaqsmu bejniethom esperjenzi u opportunitajiet biex jikkollaboraw fuq proġetti jew biex jisibu partners. Professor Philip Farrugia jirrakkuntana l-esperjenzi tiegħu fuq proġett ta' riċerka li beda sabiex ipoġġi prodott fis-suq. Wieħed mill-proġetti ta' riċerka li għandna huwa fuq speech and language therapy, bażikament żviluppajna prodott innovattiv ħafna fejn jgħin l-itfall li jmorru waqt terapija tal-speech u tal-lingwa. Bażikament l-ewwel
rajt li jem bżonn ta' dan id-device, allura poġġejt fuq mejda x'għandna bżonn bħala expertise. U bdejt infittex l-academics, l-università, kif ukoll ovvjament nies fl-industrija li għandhom l-expertise li aħna ma kenniex. Allura formajna konsorzjum ta' partners fejn bdejna niżviluppaw dan il-prodott. Wasalna fl-istadju fejn il-prodott ħajjiġi żviluppat daqsxejn oħra biex nieħu iktar l-aspettattivi kemm tal-parents, kemm tat-tfal, kif ukoll tal-speech and language pathologists. Allura, once li jkollna dan redesign, dan l-iżvilupp ġdid fuq dan il-prodott, l-istep li jmiss tkun biex ikollna ċertifikazzjoni li dan il-prodott huwa safe biex jintuża. Infatti, dal-waqt ħanibdew proġett ġdid biex jiffoka speċifikament fuq l-steps li jmiss biex il-prodott jilħaq il-market. Bażikament dan il-proġett kien possibbli minħabba għajnuna rċevejna bħala fondi mill-Kunsill Malti għax-Xjenza u Teknoloġija. Ovvjament waqt li jkollna il-prodott iktar avvanzat, l-istadju li jmiss tkun biex nattiraw investitur li potenzjalment jinvesti f'dan il-prodott. Hawnhekk fejn ovvjament wieħed jista' jirrikorri wkoll għal Malta Enterprise fejn kunt tista' tru l-network li għandha toffrilna xi investitur li jkun jista' jiltaqa' magħna u nbijawlu l-prodott. Wasalna fit-tmim tal-programm, imma qabel xejn nagħtu ħarsa pass-soltu lill-kalendarju. Saħħa u sliema.